Il-proġett tal-ewwel offshore wind farm f'Malta ġibet l-interess ta' 3 investituri potenzjali li ġabru d-dokument li bih il-Gvern qed joffri konċessjoni li permezz tagħha jiġi żviluppat proġett ta' enerġija li tiġġedded. Il-proġett huwa propost li jsir lil hemm mill-ibħra territorjali Maltin u jinkludi d-disinn, kostruzzjoni u l-operat tal-wind farm. F'Diċembru tas-sena li għaddiet il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli stiednet investituri Maltin jew barranin biex iresqu l-proposti biex jiżviluppaw l-ewwel wind farm f'pajjiżna. Wara li nagħlaq iż-żmien ta' sottomissjonijiet intqal fi stqarrija li kien hemm interess qawwi mill-parteċipanti Maltin u oħrajn fir-reġjun. Ma' DVM News l-inġinier ta' Interconnect Malta Chris Piteri qal li dan il-pass huwa kruċjali fil-proċess biex Malta jkollha wind farm fuq il-baħar ta' 300 megawatt. Ġifieri qed ngħidu 300 megawatt hija ekwivalenti għal madwar terz tal-konsum tal-elettriku domestiku ta' Malta u li ħajsir 12 mil nautiku barra mill-kosta Maltija. Ġifieri minħabba l-fond tal-baħar daw il-turbini li ħajkun hemm mhux ħajkunu mweħħlin ma' qiegħ tal-baħar kif tradizzjonalment nafuhom, imma ħajkunu ankrati u jkunu floating. L-inġinier Spiteri spjegana li Interconnect Malta qed tarbel sew l-applikazzjonijiet li waslula minn Code Zero konsorzjum mexxi minn Maltin, Atlas Medwind immexxi mit-Taljani u McKedrick Soul Member kumpanija Griega. Żied il-proċess mistenni jintemm fil-bidu tas-sena d-dieħla. F'dan l-istadju ma kellniex offerti fuq il-proġett innifsu imma s-sottomissjonijiet jinvolvu informazzjoni fuq il-kumpaniji. Peress li il-kumpaniji li sottomettew magħmulin terġgħu tajt minn diversi kumpaniji oħrajn, ovvjament l-informazzjoni li kemm hija fuq esperjenza teknika u anke finanzjarja ta' dawn il-kumpaniji hija vasta, jiġifieri dan ħajjieħu ftit żmien tiegħu. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli ddeskrivit is-sottomissjonijiet bħala pass importanti u sinjal ċar il-proċess issa verament beda, qalet li Malta qed tagħmel pass storiku fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli offshore. Il-proġett se jinkludi wkoll l-operatu l-manutenzjoni ta' offshore substation u export cable system li ser ikun tal-Gvern. L-elettriku li jiġi ġenerat se jiġi miżjud fis-Sistema Nazzjonali tad-Distribuzzjoni ta' Vultaġġ Għoli ta' Malta.